Insel milkom għal Eurovision Quiz Contest iħor jinn ninsab lestu preparat biex nlaqqakom ma' kontestanta oħra ħabiba tiegħi kelli l-pjaċir li naqsam l-esperjenza tal-Eurovision tagħha magħha li xkonna magħha propju ġewwa l-Portugal. U din hija ħadd ħlief Christabel! Hello! Hello! Kif inti? All right, għadni għaddeja biex xogħol. Naf, Christabel, naf illi impenjata ħafna biex xogħol tiegħek fuq diversi oqsma differenti, imma naf illi l-mużika baqgħet għal qalbek fil-fatt riċentament iktar kmieni din is-sena inti ħriġt kanzunetta. Iva. Kienet parti mill-album li kont ħdimt fuq f'Jannar tal-2019. U ġurnata fost l-oħrajn id-deċidejt li toħroġa. Noħroġa. Waħda mill-kanzunetti. Tajjeb. Għaliex fija messaġġ partikolari u tirrifletti ħafna dak li għaddejja minnu fajti bħalissa. Tajjeb, kri. Għandi kurzita bħalissa fejn qiegħda x-xogħol jew id-dar. Hekk. Qiegħda naħdem id-dar. Qiegħda taħdem mid-dar, all right. Christabel, ilek ma tara l-wirja tiegħek meta kont ġewwa l-Portugal? Naħseb minn tu kont il-Portugal. Tant aħjar. Għaliex ħanorru ilek aħna? Ħanorru ilek aħna, ħanaraw issa. Ej naraw tabu Christabel fl-2018 din il-wirja tagħha. Before we all become animals, X'taħseb kriek meta terġa' tara? Ma ta' ġilu ta' ġifieri nħossi jisu l-istess emozzjonijiet li ħass bdejt ngħid dak il-ħin fuq il-park kont qed nħossek, dak il-ħin bdejt ħossek. Terġa' tiftakar. Niftakar. U jkollok tibdel xi ħaġa minn dik il-performance xi tkun? Ma nafx. Live life with no regrets, nejdu. Tajjeb. Kurzita, li zgurret et isaqsu l-fans tal Eurovision, ħan erġaw naraw l-Christabel xi darba tikkompeti biex tmur tirrappreżenta l-Malta. Mela, il-kelma li nuża hija never say never, però. Imma iktar iva jew iktar le? Iktar le. Iktar le? Awejja. Le, għal raġuni li ovvjament issandi prioritajiet oħrajn, fajti u alla volja nħobb il-mużika u minn dejjem kont inħobb il-Eurovision, jiġifieri mhix ħaġa li Eurovision ħadd sem fih u ma kontx nifollowjah. Naħseb li bħalissa fil-fażi li għaddejja minnha fajti nippreferi. Bħalissa le. Mill-udjenza mill-li fuq il-palk. Tajjeb, mela, Christabel għat li segwi l-Eurovision ħanaw kemm inti il-knowledge tiegħek dwar l-Eurovision għax ħajibda l-Eurovision Quiz Contest u il-ħin tiegħek jitlaq propju issa għandek 5 minuti ċans l-ewwel mistoqsija. Il-Eurovision Song Contest tal-2021 ta' din is-sena il-kemm l-edizzjoni ser ikun? Nistana tikħiq tista' saqsi għall-ħiel. Hiel. Ħajkun it-62 edizzjoni, ħajkun il-65 edizzjoni, jew se jkun it-68 edizzjoni. 68, I think. Il-65 edizzjoni. Ok, uja. Ma kontx il-bot. Mhux il-bot, kienu viċini fil-verità. It-tieni mistoqsija. Bejn iż-żewġ semifinali u l-Big Five, kemm il-pajjiż ser jikkompeti fil-Eurovision ta' din is-sena? Nista' nagħtik ħiel. Tieni ħiel. Ħajkunu 40 pajjiż, ħajkunu 41 pajjiż, jew ħajkunu 42 pajjiż. 42. 41. Dejjem ivarjaw daw daqqa 40, 41, 42, 43. Ġifieri. Dis-sena kont, I mean, moħni f'destiny iktar milli x'inhu jiġri. Ekku, bla dubju. It-tielet mistoqsija. Din is-sena Malta u Destiny ser ikunu qed ikantaw fl-ewwel jew fit-tieni semifinali? L-ewwel. S-l-ewwel, risposta tajba għandek l-ewwel 20 punt tiegħek.
l-iktar belt li ospitat edizzjonijiet tal-Eurovision Song Contest, li mi? Din aqra triki. Nista nagħtik ħiel. Sweden. Stockholm. Le, jina bħalek kont naħseb, imma hija Londra, għaliex fil-passat kien hemm ħafna pajjiżi li kienu jirbħu ma jkunux jistgħu jospitaw il-Eurovision. Back then kienet tospitaħ Londra. Ġifieri le, Londra. Jiena Sweden minħabba li d-diski huma tal-Eurovision u jirbħu ħafna kont naħseb li Sweden ukoll. Imma. Il-ħames mistoqsija x'simbolu jintuża fil-logo uffiċjali tal-Eurovision Song Contest. Nadar. Simbolu, simbolu fil-logo, il-logo hemm simbolu fil-logo. X'inhu? Ana forsi jgħin Jordan. Tista' titlob jiel. Tinihiel. Mela, il-qalb, l-istilla, in-nota mużikali. Il-qalb. Ovvi jaf kemm rajna qlub meta konna l-Portugal. Meta kienet l-aħħar sena li rajna l-orkestra live fil-Eurovision Song Contest? 1979? Ettaġġel, le, matli xej, mela, ħantik ħiel. Fil-1997, fil-1998, jew fil-1999? Time Street kantaw bil... Issa... 97? Debbie Sherry fil-fat kienet l-aħħar Malti għalli marret bl-orkestra fil-Eurovision Song Contest u krajna sewrajna l-Jordan għaddejna jidu l-ħello u koll. Għajna naqra Jordan. Mela. Fis-sebajnijiet Malta ħadet sem kemm il-darba fil-Eurovision Song Contest? Fis-sebajnijiet kemm il-darba ħadet sem Malta? Two, twice. Tlet darbiet. Marija l-Maltija, l-imħabba, u singing this song. Tlet darbiet. Posta ħażina. Itmin mistoqsija. L-Iżvezja magħrufa ħafna għalkemm huwa pajjiż akkanit tal-Eurovision. Din is-sena ma għamilx Melody Festivalen u bat li l-istess kantanti li sipostelaw is-sena l-oħra li huma l-mamas. Vera jew false? Le, falz. Falz, għax għamlu l-Melody Festivalin u għamluħ bil-kbir. Id-disa mistoqsija. Din is-sena, il-kem il-darba ser tkun għal-Malta fil-Eurovision Song Contest? Iġifieri Malta, il-kem il-parteċipazzjoni ser tkun jekk tikkalkula b'tiegħek? Forsi... Tieni ċans, ħa ngħidlek. Tal-li xed toddom kolla? Niprova. Mela. 10 sekondi għandek, aħjar id-dijin. 37? Laqt. Kem? Uwejja, kri, inti kont il-wieħed u 30 konkurrent, allora 33 darba inti 31. Għamli l-ġeffertien. 33 darba. Ħalli morru għal-ftit ħin ta' reklami u ma ħanġu l-ura ħanaraw kif mort, ħanaraw il-klassifika b'qaw magħna. Jin Quiz Contest jirringrazzja lil Nescafe, Twaco Opticians, Cowan Gate, Owners Best u Developers Best, Chic Choice, Tallira, JB Stores, Carpisa, Benna, Amrita, Centro Moda, Prodotti Himalaya, Borch Cardona Company Limited, Mecca Marine, Adore More, Calbros Bathroom Center, MyEssentials.mt, Dylan's House of Candy u The Convenience Shop. Lo
Allura maħna fil-fatt infakarkom biex tiħdu sem fil-kompetizzjonijiet ta' Facebook, hemm il-kompetizzjoni ta' Karpiża, ikkompetu fiha u tistgħu tirfu dak il-basket fl-aħħar tal-Eurovision Quiz Contest. Infakarkom ukoll illi għandna iktar konkorrenti fil-ġimgħat li ġejjin. Imma Kristabel, għoddejna l-punteġġi tiegħek u inti ġibt 60 punt minn 200 punt. Kmin iċtieri żbar, edha parità mal-Firelight inti, għax minna li għadok 60 ukoll kienu ġabu. Ġifieri ma nistax ngħidlek li mor tajjeb ħafna. Imma ħadgost ħafna li rġajt rajtek. Konti li ma narak ħafna u ħadgost ħafna li rġajt rajtek. Grazzi tal-li aċċettajt li tagħmel Eurovision Quiz Contest magħna u nirringrazzja ħafna lil Nescafe illi hemmhekk għamlu dak il-hamper għall-konkurrenti kollha tagħna għandek Nescafe, l-kafe, l-kapuċċino, għandek żewġ mugs, insomma għandek ħafna prodotti ta' Nescafe għalik u għall-familja tiegħek. Kif ukoll nirringrazzja www.theconvenienceshop.com fejn hemmhekk inti tista' tagħmel online ix-xirja tiegħek u jwaslu lek id-dar. Grazzi ħafna għal dawn ir-rigali għal konkorrenti kollha, l-parteċipanti kollha l-biftana. Kristabel, sellili għal kulħadd. Nservik. Bewsam il-bot. Bewsam il-bot ħafna u nispera li nisimgħu iktar mużika minnaħa tiegħek. Kompli paxxina u nawgura lek ukollha x-xogħol. Lilkom ngħidilkom biex tkunu magħna l-ġimgħa dieħla għall-Eurovision Quiz Contest ieħor intqajna mal-maġġoranza tal-kantanti ma fadal iktar. Iddieħla.